It-3 ta' Diċembru huwa l-Jum Internazzjonali għal persuni b'diżabilità. Il-kellima laburista għal persuni b'diżabilità Justin Caruana tajt li l-abbozz ta' liġi li hemm fil-Parlament li qed irid jgħaddi minn stadju ta' kumitat mhux biżżejjed biex jiggarantixxi d-drittijiet ta' dawn il-persuni skont il-Konvenzjoni Internazzjonali tal-Ġnus Magħquda. Importanti li d-drittijiet tal-persuni b'diżabilità verament ikunu hemm biex il-persuni b'diżabilità jibbenefikaw minnhom mhux biss fid-dawl tar-ratifika tal-konvenzjoni li l-Gvern qed jgħid li se jkun f'pożizzjoni li jwettaq dal-waqt, però wkoll anke meta għandna l-protokoll opzjonali fejn inti se jkollok il-Gvern Malti taħt skrutinju u jiena ngħid li Malta għadna lura biex verament inkunu nilħu l-milja ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità hemm ħafna x'isir u l-Gvern għandu jimpenja ruħu f'dan is-sens. Jeħtieġ li jkun hemm liġi aktar sempliċi u adattata biex il-ġenituri jkollhom rashom mistrieħa li wliedhom ikollhom min jieħu ħsiebhom meta jkunu neqsin huma. Teħtieġ ukoll ħidma intensiva biex persuni b'diżabilità ikunu mħarġew mejjuna jidħlu jibqgħu fid-dinja tax-xogħol permezz ta' politika effettiva dwar supported employment u l-ħtieġa ta' aktar investiment biex il-persuni b'diżabilità verament ikunu jistgħu jgħixu ħajja indipendenti. Fl-istess ħin din il-ħidma għandha tkun konformi mal-pjantazzjoni dwar id-diżabilità fuq livelli ta' Unjoni u Kummissjoni Ewropea. Sa dan it-tant f'dan il-jum il-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità organizzat konferenza nazzjonali bit-tema Id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità mit-tradizzjoni għal konvenzjoni fejn kienu diskussi l-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda, l-Istrateġija tad-Diżabilità tal-Unjoni Ewropea u l-pjantazzjoni dwar id-diżabilità tal-Kunsill tal-Ewropa.